Fil-kumpless sportiv tal-Kottonera l-erba filgħodu tnieda l-programm ġdid sportiv ta' Sport Malta bl-isem ta' Let's Move Malta. Il-kap eżekuttiv ta' Sport Malta Marku Tajjar spjega li wara 10 snin tal-programm b'suċċess On the Move kien wasal iż-żmien li dan jingħata dera ġdida. Spjega li Let's Move Malta mhux biss bdil ta' isem u dera ġdida, iżda jinkorpora fih programmi ġodda li taħtu se tkun qed tinkorpora kull qasam. L-entità sportiva tal-Gvern għamlet ċert li l-attivitajiet sportivi jkunu adattati għal kulħadd, u għalhekk ġie assigurat ukoll li l-pensjonanti jkollhom programmi speċifiċi għalihom fejn mhux biss jissoċjalizzaw iżda jżommu wkoll lilhom infushom attivi. Il-programm sportiv se jkun ukoll aċċessibbli għall-Awċin grazzi għal padiljun sportiv u akwatiku li għadu kemm ġie inawgurat fir-Rabat Għawdex fejn għall-ewwel darba se jiġi offrut anke taħriġ fl-hawn. Nediet ukoll sistema ġdida kif wieħed jirreġistra għall-attivitajiet b'sistema faċli online fuq is-sit elettroniku ta' Sport Malta. Fost il-programmi offruti hemm dawk għall-ġenituri flimkien ma' wliedhom, programm ta' avventura għaż-żgħażagħ, sfin edukattiv u kif wieħed jitgħallem isuq ir-rota. Il-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima, preżenti għat-tnedija, stqar li l-iskop ta' dawn il-programmi hu biex janataw il-ħajja l-faċilitajiet mill-aqwa li għandha Sport Malta f'Malta u issa anke f'Għawdex. Dan ewlieni huwa li noffru opportunità li tfal tagħna, li żgħażagħ tagħna manka dawk akbar fl-età sabiex jagħmlu attività fiżika, attività sportiva permezz ta' programmi varjati inkluż għall ġenituri flimkien ma' tfal tagħhom u programmi li jagħtu ħiliet li wieħed juża matul il-ħajja tiegħu. Intom il-ħajja. U kompla li Sport Malta għandha rwol importanti għal dik li hija attività fiżika, kollaborazzjoni ma' diversi assoċjazzjonijiet u skejjel. Il-programm Let's Move Malta se jkun mifrux fuq 28 ġimgħa fix-xitwa u 8 ġimgħat fis-sajf, bażla wiesa għall pubbliku Malti u Għawċin ġenerali.